x'għandhom komuni żoni residenzjali ta' Santa Lucia, San Juan u l-Imtarfa. Wieħed mill-periti ewlenin wara dan il-proġetti ta' żvilupp residenzjali huwa Joseph Spiteri. Joseph Spiteri twieled fl-1934 u ggradwa bħala arkitett mill-Università ta' Malta fl-1958. Kompla l-istudji tiegħu fl-Università ta' Newcastle l-Ingilterra u ħadem għal żmien twil bħala perit mad-Dipartiment ta' Xogħlijiet Pubbliċi. Il-perit Spiteri jibqa' magħruf fost l-oħrajn għall-ippjanar ta' Santa Lucia, belt li tinsab barra l-limiti ta' ħaltarxien. Din kienet belt li kellha takkomoda fiha komunità ta' nies li kienu ġejjin l-aktar mill-inħawi tal-Kottonera kif ukoll mill-parti t'isfel ta' Malta. Ir-raħal ta' Santa Lucia huwa mfaħħar minn bosta għat-tqassim tiegħu għal bilanċ bejn djar, appartamenti, żoni ta' parkeġġ u żoni miftuħa li jagħtu sens ta' arja u ftuħ. Joseph Spiteri huwa wkoll arkitett ta' diversi residenzi privati. Waħda minn dawn hija dik ta' Envin Cremona, fejn il-ħiliet tiegħu bħala perit u artist huma mżewġa flimkien bl-aħjar mod. Spiteri jibqa' magħruf ukoll għall-iddiżinjar ta' parks pubbliċi, bħal ngħidu aħna Kennedy Grove f'Purmarat u dak ta' Taqali fil-limiti ta' ħattart. Ħadem ukoll f'xogħlijiet ta' bini ta' knejjes, fieri u padiljuni kummerċjali. Fost dawn hemm il-Knisja tal-Balluta kif nafuha llum. Dar il-Mediterran, il-post li fih laqa uħut minn fost l-akbar konferenzi f'pajjiżna, kien xejn għajr proġett mertu għal Spiteri. Infatti, kienu stess li ħażeż il-pjanti ta' kif kellha tiġi konvertita s-sagra infermerija tal-Kavallieri fil-Belt f'ċentru modern u attrezzat għal konferenzi. U għamit fis-sena 2013. Miġjuba lilkom mill-awtorità tal-ippjanar.